L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-Mamudija, tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan, għax Alla kien miegħu. U aħna xhud ta' dak kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dandluh mal-ewda tas-salib, imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher, mhux lil kulħadd, imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel. Lilna li miegħu klilna u xrobna wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u niġdu li dan u dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra tad-dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih. Alleluja. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu wlied Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih. Alleluja. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. M'għammux imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan. Ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih. Alleluja. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hi moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni kif kien għadu id-dlam, u Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kienu ħobb Ġesu u qaltilhom: Għalgħu lill-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma id-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, u l-maktul li kien madwar rasu dan ma kienx mal-faxex imma mittwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal u wkoll ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet.
il-kelma tal-mulej.